Is-Sindku tal-Qala Paul Buttigieg laqab b'sodisfazzjoni d-deċiżjoni tal-qorti li annullat deċiżjoni tal-Bord ta' Reviżjoni tal-Ambjent u l-ippjanar brabta mal-proġett ta' żvilupp propost f'Ħondoq ir-Rummin, limiti tal-Qala li ilu jgħeddet il-futur ta' din iż-żona għal madwar 16-il sena. Huwa sostna kif dan il-proġett ma kien se jfisser xejn għajr sfreġju ambjentali f'żona li la titgawda għal snin twal. Ninsabu ferm kontenti u sodisfatti għax dan huwa pass ieħor biex forsi din il-kapitlu Ħondoq li ilu sejjer għal dan l-aħħar 16 sena nagħlquh. Dan li nagħlquh li xi darba dan il-post għandu jerġa' jiġi f'dejn il-poplu Malti u għawx ukoll, speċjalment il-poplu tal-Qala, li ilu jgawdi dik l-ejra tul mill-qedem, mill-bidu tal-umanità. Il-Bord tal-Awtorità tal-Ippjanar kien oriġinarjament unanimament irrifjuta l-permess biex jibnew lukanda u appartamenti kif ukoll jott marina. Iżda din id-deċiżjoni kienet ġiet imdawra mill-Bord ta' Reviżjoni. Il-Kunsell appella mid-deċiżjoni tal-Bord ta' Reviżjoni fil-Qorti tal-Appell. B'din tal-aħħar tiddikjara d-deċiżjoni tal-Bord nulla. Il-Qorti sostniet li d-deċiżjoni tal-Bord ta' Reviżjoni ma ħaditx inkonsiderazzjoni l-aggravi imresqa mill-iżviluppaturi. Il-Qorti ordnat biex il-każ imur lura quddiem it-Tribunal u japplikaw ir-regoli ta' meta saret l-applikazzjoni oriġinarjament qabel l-2010. Din ma kienx l-unika deċiżjoni dwar żvilupp f'Ħondoq ir-Rummin li ma ntlaqetx. Fil-fatt, ftit tal-jimilu ġiet irrifjutata applikazzjoni għal permess ta' stabbiliment kummerċjali. Ilu kellna wkoll applikazzjoni in-naħa l-oħra tal-Bajja fejn ġie proponut li jsir żvilupp għal souvenir shop iżda din l-applikazzjoni ħadd ma emmina.